Luca Zoppardi huwa tfajjel minn Bormla li dalwaqt se jagħlaq 15-il sena. Tfajjel partikolari kif tixet ommu Elisbita Zoppardi. Ngħidlek laqas jiċċaqlaq mid-dar. U fuq jien isfel ġieli biex nitkellmu niċċettjaw. Luke għandu delizzju partikolari ħafna tant li ftit hawn Malta bħalu. Iħobb jirranġa id-dominos forom li tista' sejħilhom perfetti biex malli tolqot waħda jinżlu kollha. Luke għadu kemm kiser rekord nazzjonali. Wara 5 sigħat jipprepara fil-Kunsill Lokali ta' Bormla waqqaf xejn inqas minn 3426 domino u permezz tal-pjan perfett li fassal għalihom irnexxielu jwaqqa' 3340. Kif inhu tradizzjonali, Luke kellu jagħżel lil xi ħadd biex jimbotta l-ewwel domino u għażel lis-Sindku ta' Bormla. Luke jirnexxielu jfassal il-mod kif ipoġġi d-dominos f'moħħu mingħajr lanqas biss juża karta u lapes. L-intriċċi involuti biex ma jaqafx it-twaqqih mhumiex żgħar. Staqsejna x'inhu s-sigriet. Paċenzja, ħafna, jekk ma jkollokx paċenzja m'intix tajjeb għal dan il-ħobi. U hekk u ħeffa wkoll fis-sen. Tit idek tagħmilha sew u toqgħod attent. Luke spjegat minn fejn beda kollox. Bdiet kont ngħidlu li konna nagħmlu qabel il-karti tal-logħob. Konna nawġuhom, nagħmluhom intuhom daqqek u jaqgħu kollha. Luke jixtieq li jrawem fil-Maltin sens ta' professjonaliżmu fejn jidħlu dominos. Li naqgħat tim ta' dominos biex inkomplu nagħmlu ħafna dominos u nkunu moħnemmu. Luke ingħata ċertifikat tal-li kiser ir-rekord nazzjonali minn Malta Records. Forsi grazzi għall-isforz tiegħu il-ħolma tiegħu issir realtà u jkollu lil min jikkompetilu fil-futur qrib.